Rapport tal-Awditur Ġenerali li ġie ppreżentat fil-Parlament jikkundanna l-mod kif mexa l-Gvern fid-deal tal-bejgħ tal-isptarijiet San Luqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Konferma li l-kumpanija Vitals Global Healthcare kellha tkun skwalifikata saħansitra milli titfa' l-offerta għaliex sa minn qabel ħareġ it-tender kien hemm ftehim sigriet li kkonfoffaw dwaru mal-Gvern Laburista. L-awditur f'rapport iebes u dettaljat jinnota nuqqasijiet sinifikanti fil-proċess fil-waqt li jinnota wkoll nuqqas ta' analiżi indipendenti fl-istudju li sar biex il-Gvern jara jekk id-deal kienx vijabbli jew le. Kien ċar ukoll illi ma saritx due diligence adekwata. F'indirizz il-Nazzjoni sa wara li ħareġ dan ir-rapport, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija qal li r-rapport tal-NEO juri li l-proċess illi wassal għal dan id-deal kien wieħed illegali mimli difetti u nuqqasijiet u jikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista. Hawn għandna prova oħra ta' kemm id-deal maħmuġ tal-Vitals kien premeditat, kien maħdum minn qabel biex jinstaraq il-poplu Malti. Dan huwa deal skandalus biex il-ftit mażula mill-Gvern isiru sinjuri, inkluż il-politiċi li kienu involuti minn fuq dar il-poplu. Adrian Dalija qal ukoll li l-awditur ikkonferma li ma saret ebda due diligence ta' sustanza u allura l-VGH kellhom jiġu skwalifikati. Ar minn hekk l-Awditur Ġenerali jisħaq li l-offerta tal-Vitals kienet nieqsa fis-sustanza tant li ċertu dokumentazzjoni ħolqot ukoll tħassib kbir. Is-saga tal-isptarijiet ilha għaddejja snin sħaħ bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija jiftaħ anke kawża l-qorti sabiex il-poplu jieħu lura l-isptarijiet. Fid-dawl ta' dan l-aħħar rapport tal-NEO, Adrian Dalija staqsa jekk hux se tittieħed azzjoni kontra l-Ministri responsabbli, kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll l-eks Ministru Konrad Mizzi wara li nkixef kif issawar dan id-deal skandalus li qed jiswa lil poplu 7 miljun euro nofs fix-xahar. Il-poplu issa jinteressaħ x'ser jagħmel il-Prim Ministru Roberta Bela. Ħajiddeċidi favur il-pajjiż jew sa jiddeċidi favur il-kriminali. Miktar minn hekk nistenna wkoll il-pulizija minnu fih tieħu azzjoni fuq dak li qiegħed jgħid l-Avukat Ġenerali. U wara li ħareġ dan ir-rapport iebes li oriġinarjament kien intalab mill-UHM Voice of the Workers, pront wieġeb l-eks Ministru Konrad Mizzi illi kienu il-Ministru tas-Saħħa fi żmien meta sar dan id-deal. Ironikament, issa Konrad Mizzi qed jgħid illi l-proposta diskussa ma' Vitals ma kienx tagħmel sens xi ħaġa ġdida li qed jgħidha biss issa li ħarġet il-kundanna tal-NEO. Fl-istess nifs, Konrad Mizzi insista fuq il-fatt illi il-Kabinett kollu kien imdaħħal f'dan id-deal.